Studenta li għandha missiera mejjed applikat għall-istipendju supplementari iżda l-MCAST għalilha li ma tistax tieħu l-istipendju għaliex omma għandha part-time. Hija din is-sitwazzjoni li għaddejja minnha din l-istudenta li qasmet l-esperjenza tagħha ma' NetNews fejn tkellmet dwar dak illi sejħet diskriminazzjoni. Jiena studenta l-MCAST u bħalissa qed inħoss li hemm ġustizzja li ġewwa l-MCAST għax ikun hemm studenti li jkollhom l-istess sitwazzjoni simili bħal tiegħi. Pereżempju li jkun hemm studenti minnhom ikollhom single parent u nħoss li hija inġustizzja li m'iniex nieħu l-istipendju supplementari bħalma jieħdu l-istudenti l-oħrajn li jien għandi missieri mejjed u nħossha inġustizzja. Mhijiex fair. Wara kollox jiena m'għandi xejn nieqes bħal l-oħrajn illi l-oħrajn għandhom jieħdu jiena le. Din ili 3 xhur, iktar minn 3 xhur nikkumbatti għad-drittijiet tiegħi. Din l-istudenta tal-MCAST tistqar magħna li għaddiet minn martirju għal 3 xhur sħaħ tistenna anke l-istipendju normali. Jiena l-aħħar stipendju li ħadtu 3 xhur lura. Ġifieri din hija l-student grant li jkun hemm 200 euros u kważi qas tikkaverja l-affarijiet li tittixxi u wkoll tal-linja kard hija ħaġa oħra, ġifieri l-istipendju wkoll ma jlaħħaqx għal tal-linja kard li jrid immur kuljum 4 darbi trid naqbadha kuljum. Apparti din il-problema tal-istipendju spjegatilna li fl-istitut fejn isir il-kors tal-hairdressing hemm problemi oħra l-aktar minħabba t-tender tal-prodotti tax-xahar li ilu 3 snin biex jiġi aġġudikat. U allura l-istudenti m'għandhomx prodotti biex jaħdmu fuq il-modelli.